Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg beda l-ġurnata tiegħu qalb l-imqabbin fejn kellu l-opportunità jitkellem u jiddiskuti diversi temi li qed jaffettwalu r-residenti l-ħaddiema u n-nies fin-negozju. Fil-fatt kienu diversi persuni illi waslu ħsibijiet tagħhom dwar dak li għaddejjin minnu fosthom itħassib dwar l-għoli tal-ħajja. Bil-prezzijiet tant jolew li bilkemm qed jirnexxielhom jillaħqu sal-aħħar tax-xahar. Dan apparti li oħrajn kellmuh dwar il-ħidma importanti li għamel Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam l-iskandlu tal-isptarijiet. Kien hawnhekk fejn Bernard Gregg wiegħed li se jibqa' jaħdem man-nies u għan-nies. Żgur illi l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinvesti l-ħin tiegħu biex mhux biss jaħdem għan-nies imma jaħdem man-nies għaliex nemmnu illi kull lokalità bis-sabiħ tagħha bil-partikolaritajiet tagħha tista' tkun aħjar, ir-resident jista' jgħix aħjar. Matul iż-żjara li għamel Bernard Gregg żar diversi ħwienet filwaqt li kellu wkoll opportunità li jżur il-gażin tal-banda Madonna tal-Ġilju u l-gażin tas Santa Marija. Bernard Gregg żar anke l-gażin tal-Partit Nazzjonalista tal-Imqabba fejn kienet għaddejja attività residenti tal-lokal. Matul din iż-żjara, Bernard Gregg żar ukoll il-Kunsill Lokali tal-Imqabba fejn hemm kellu l-laqgħa mas-sindku diversi kunsillieri fejn enfasizza l-importanza tal-ħidma tal-kunsilli lokali. Partit Nazzjonalista jibqa' jemmen fil-politika tas sussidjarjetà, jibqa' jemmen bil-mod kif nistgħu ntejbu nsaħħu u naraw li l-Kunsilli Lokali tagħna jibqgħu jkunu tassew il-kunsill li jirrappreżentaw jaħdem għall-lokalità u għar-residenti. Jakkumpanjaw lil Bernard Gregg kien hemm fost l-oħrajn il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Agrikoltura u s-Sajt Tony Bezzina u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tal-Ippjanar, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Stanley Zammit.